X'nifhmu bil-kelma toponomastika? Kif tiġi mistħarġa u għaliex nistudjawha? It-tim tagħna ltaqa' ma' Alex Camilleri, riċerkatur li ħadem fil-qasam tat-toponomastika, sabiex jitkixxef aktar dwar dan it-tip ta' studju. Toponomastika hija l-istudju tal-ismijiet tal-postijiet u anke l-istejjer jew storja li jkun hemm marbuta magħhom. Deskrizzjoni tal-post jew kultant anki ġrajiet marbutin miegħu. Hemm dawk li huma tradizzjoni orali ngħidula, ġifieri fejn dat-tarif jgħaddi bil-fom minn ġenerazzjoni għall-oħra u fejn allura l-informazzjoni tinkiseb direttament minn nies tal-post, hemm ukoll is-sorsi miktubin. Sorsi miktubin insibu fost oħrajn mapep antiki, insibu wkoll kitbiet antiki jew anke inqas antiki minn hekk fejn isemmu proprju daw id-dettalji u jiddokumentawhom. Għandna ismijiet ta' postijiet, toponimi, li huma forsi sempliċi, huma qegħdin jiddeskrivu pereżempju l-forma tal-art. Eżempju ovvju tagħha għandna pereżempju fil-viċin tagħna, il-ħnejja, dik li nafuha b'mod ormai kummerċjali ta' Blu Grotto li qiegħda tirrakkonta l-forma tal-blat hemmhekk. Hemm oħrajn illi jitgħidulna xi ħaġa dwar xi ġrajja storika jew leġġendarja, pereżempju n-naħa tar-Labsi għandna jekk il-post fejn isibuh bħala Ereq Miżum pereżempju. Għawdex fid-Dwejra hemm il-ħofra tal-Bidwin fejn hemm leġġenda wkoll simili fl-inħawi fejn kienet it-tieqa ta' Dwejra. Hemm uħud, semmejt it-tieqa ta' Dwejra pereżempju, dwar kif kienet il-forma tal-art, jiġifieri naħseb kif ħafna minna jiftakru sa ftit ilu kien hemm forma partikolari tal-blat hemmhekk, illum m'għadix teżisti, però l-isem tal-post hemmhekk għadu. Hemm pereżempju wkoll dettalji oħrajn tal-post. Ħabta pereżempju ismijiet tas-sikek jew tal-iskollijiet, ħafna drabi jkunu msemmijin għal xi tip ta' ħut pereżempju li jagħmel ċertu abbondanza hemmhekk u li allura jkun magħruf pjuttost bħas-sajjieda. Hemm diversi minnhom ġifieri u marbutin magħhom ukoll drawwiet tal-lokal ukoll. Fit-toponomastika hemm aspett ieħor interessanti li nsibu diversi kliem Malti illi kien jintuża fl-imoddi u llum il-ġurnata ħafna minni saqqas biss jafu li jeżisti dal-kliem u li nsibuhom għadhom anke ħajjin fl-ismijiet tal-postijiet. Naf pereżempju jiġini f'moħħi kemmuna hemm il-ponta tal-Imnieri. X'inhuma l-Imnieri? Huwa plural tal-kelma mnara. Illum anke l-kelma mnara kważi qed tintesa' mnara ġifieri fejn kien ikun hemm anke d-dawl, kien ikun hemm xi mużbieħ taż-żejt jixal fiha. Imnieri l-plural tagħha. U til-ponta jisimha hekk proprju xi hija biċċa art ħirġa l-barra fuq il-baħar, b'sikka wkoll ħdejha u li allura kellha anke ċertu importanza. Eżempju ieħor fejn ġieli nsibu ismijiet bħal huma l-Awejna. Awejna hija għajn żgħira, diminuttiv ta' għajn. Ġifri hemmhekk dak it-toponimu minnu nnifsu qed jispjegalek proprju fejn hemmhekk għandek ħafna drabi xi ċarċira żgħira ta' ilma ħireġ minn ġol blat. Naf pereżempju ġieli ssib post fejn għandek l-Awajra, x'inhu Awajra l-istess. Awajra huwa qar żgħir. U l-istess issib illi ħafna drabi jkollok xi qar żgħir mal-baħar f'post bħal da. Għandna diversi postijiet ukoll, kemm Malta, kemm Fawdex u saħansitra f'Kemmuna fejn issib il-kelma il-Mixta. Għandna wit il-Mixta f'Benajsa, għandna l-Mixta f'Kemmuna. Mixta hija nom minn mat ġej ġifier mill-istess tal-kelma xita jew xitwa u fil-fatt tindika post li fejn joffri il-ken mill-elementi. U ħafna drabi nsibu propju hemmhekk xi għar kenni fejn propju jipprovdi dat-tip ta' ken. Eżempji oħrajn, minnhom anke lokalizzati. Naf pereżempju n-naħat insibuha kważi biss in-naħat ta' Marsa Xlokk u tax-Xajra l-kelma Kalanka pereżempju. Kalanka li hija diminuttiv ta' qala, insomma ġejja ġifri mit-Taljan, tfisser bajja żgħira u huwa isem li nsibu f'dawn naħat, Dellimara l-iktar u n-naħat tax-Xajra u l-Kalkara. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti
u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.